L-ħodwa tajba u merħbħa lilkom hawnhekk preżenti f'dan is-santwarju, inselmu wkoll dak kollha li qegħdin maqudin magħna per mezzi soċjali biex tiċċelebraw kif jixraq din il-qoddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, ir-raj tajjeb tagħna, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ejjew niċċelebraw din il-laqgħa mal-mulej illi għax iħobbna is-sit tagħna, ir-raj tagħna, l-imgħallem tagħna. U jekk nagħtu widen għall-kelma tiegħu nimxu fil-verità fl-imħabba anke quddiem id-diffikultajiet u tentazzjonijiet tal-ħażen ta' madwarna u ġafina. Imma Allu waħanin qiegħed magħna biex isalvana. Għalhekk narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, int is-sultan tagħna, mulej ħnina. Kristu, int ir-raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħajja u l-qawmin tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. U disa din nofruha għal l-irwieħ ta' Mariġwan Borġ u Ċetta Gatt. U flimkien ukoll għandna magħna koppja li tiċċelebra l-anniversarju is-57 wieħed ta' żwieġ. Nżommuha fit-talb tagħna biex flimkien nitolbu għalija imma nitolbu wkoll għal tant familji li għandhom bżonn it-talb tagħna. Nitolbu. U Alla, int erġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu, imla il-fidili tiegħek ferħ qaddis u għati lejna bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, l-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu lil pagani wkoll kienu laqgħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk, meta Pietru tala Ġerusalemm, dawk li rridu jżommu ċ-ċirkonċiżjoni bdew joħduha miegħu u jgħidulu: Inti dħalt għand nies li m'għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifrissirlhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: Jiena kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa. X'inkelli dera f'estasi. Rajt xi ħaġa nieżla mis-sema, qisha li żgħar kbir miżmum mill-erba' titruf u wasal sa ħdejja. Bqajt inħares leħ sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u għasafar tal-ajru. U smajt liħen jgħidli: Pietru, oqtol u kul. Imma jiena għedt: ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħal ġo ħalqi ikel profan jew imniġġes. Għal darba oħra il-leħen mis-sema qalli: dak li Alla saffa int m'għandekx issejjaħlu imniġġes. Dan ġara għal 3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewwa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu 3 irġiel mibgħu ta' għandi minn Ċesarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb
Miegħi ġew ukoll dawn is-sitt taħwa u dħalna fid-dar ta' dak ir-raġel. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru wieqaf qudiemu u qallu: Ibgħat lil xi ħadd iġib minn Ġaffa lil xmum li jgħidulu Pietru. U hu jgħidlek kliem li bih is-salva int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem, l-Ispirtu Santu niżel fuqhom bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għammed brilma, iżda intom titamdu bl-Ispirtu Santu. Mela jekk allathom l-istess don, kif taħlilna meta hemmilna fil-mulej Ġesu Kristu jien biex stajt inżomm lil Alla. Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lil Alla u jgħidu: Mela Alla lil pagani wkoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Il-kelma tal-mulej: Rodda ħajr lil Alla. Ruħi għaċana l-Alla, għal-Alla l-ħaj. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Bħalma żjela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċana l-Alla, għal-Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ-Alla. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Ibgħat id-dawl tiegħek, is-sewwa tiegħek, huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-ħarejjex tiegħek. Ruħi għaċana l-Alla, għal-Alla l-ħaj. Nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi. U rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla, Alla tiegħi. Ruħi għaċana l-Alla, għal-Alla l-ħaj. Nqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Jiena r-rajt tajjeb, jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-nax tiegħu. Il-mikri li mhux ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab. U l-lupi jaħtafhom u jxerridhom. Mikriju u ma iħabbix rasu għan-naċ. Jiena ir-raj it-tajjeb. Jiena nara fin-nax tiegħi u n-nax tiegħi jarfu lili. Bħalma l-missier jaraf lili u jien naraf lill-missier. U għan-nax tiegħi nagħti ħajti. Għandu wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel, lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm meħla waħda u raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' naħodha. Ħadd ma jieħodili iżda jien nagħtiha mir-rajja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' naħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand il-missieri. Il-kelma tal-mulej. Kemm inħossuna ferħanin u f'postna meta insibu lil xi ħadd jgħidilna kelma tajba jigwidana quddiem ċerti problemi.
kif aħna wkoll infittxu f'ċerti sitwazzjonijiet il-xi ħadd li jurina li ma triq li ma għażla hija taġġi għalina. U aħna għandna dan il-mulej tagħna Ġesu li huwa ir-raj it-tajjeb. Il-bieraħ minn kien l-Qudiesa smajna wkoll parti minn Vanġelu ta' San Ġwan li jitkellem fuq ir-raj u r-raj veru għax Ġesu kien qal li qablu ġew ħafna li pretendew li jkunu rajja imma kienu rajja fols. U anke llum fil-Vanġelu smajna illi ir-raj tajjeb kapaċi jagħti ħajtu għan-naġ. Imma dak il-mikri, dak li mhux raj tajjeb li jidħol fil-maqjel mhix mill-bieb imma minn x'imkien ieħor, Ġesu l-bieraħ sejħilhom dawk huma briganti u ħallili. Sabiħa wkoll aħna li nafu lil Alla u Ġesu jallimna li huwa missierna fit-talba tal-missierna, imma l-uni fakkarna wkoll din il-figura, dik il-missjoni, dak ir-rowl li Alla Kristu għandu fil-ħajja tagħna bħala raj. Il-profeti fl-Antik Testament kienu isemmu li il-Messija sa jkun ir-raj li jiġbor il-poplu tiegħu fit-triq tas-salvazzjoni. U għalex kienu jużaw ir-raj, il-figura tar-raj. Aħna hawnhekk Malta m'għandniex figura sewwa. Ir-raj fil-Palestina kemm ta' dak iż-żmien u kemm illum u anke fl-Ewropa, speċjalment f'ċerti pajjiżi bħal l-Italja, Sardenja, ir-raj jgħaddi 24 hours a day m'għandnax tiegħu. Għaqda totali. U għalhekk Ġesu jgħid jien nisma' leħinhom u huma jisimgħu leħinni u niffurmaw merħla waħda. U din il-maħla hija l-Knisja dawk l-insara nispera bħalna illi narfu il-kelma talla li hija taġi talina. Il-bieraħ smajna wkoll dik l-expression famuża sabiħa u tkun ħaġa sabiħ iktar meta nippruvaw ngħiduha f'mumenti diffiċli. Ngħidu il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jinqosni. Min għandu l-Kristu bħala verament raj, bħala il-mulej veru, ngħixu serenament kemm fis-sabiħ u kemm fit-tbatija ta' ħajjitna. Għaliex jekk ngħid li ma jinqosni xejn ifisser li jien kuntent, jien inħossni protett, jien inħossni maħbub. Għax hekk hu Alla tagħna. Semmilna wkoll illum illi ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għalina. Kristu x'għamel? Ma tenex ħajtu u għadu jagħti ħajtu. Kull darba niċċelebraw il-Qudiesa hija għotja ta' Kristu lilna. Fil-liturġija hemm sinjal sabiħ fejn is-saċerdot jaqsam l-ostja u jitfa' biċċa ġal-kalċi, ġifieri bl-unità, dak ifisser li Kristu qiegħed jingħata jinqasam għalina. Aħna hawnhekk ma niġux biss biex nitolbu, imma biex nirċievu din l-imħabba kbira li Kristu ir-raj tajjeb tagħna għandu għalina, illi kuljum jingħata għalina u kuljum u kull ħin u kull mument huwa preżenti f'ħajjitna. Imma aħna forsi mhux dejjem nkunu aware tal-preżenza tiegħu, mhux dejjem forsi nagħtu widen għall-kelma tiegħu, mhux forsi għandna dik l-għaqda totali mal-mulej, imma li din hawnhekk niċċelebraw dil-Qudiesa ifisser li nixtiequ nkunu imdawlin għax maħbubin minn Kristu ir-raj tajjeb tagħna. Għalhekk eżiż bieb, inħallu verament il-Kristu jigwidana u fejn nħibu momenti ta' dlam jew momenti li ma nafux fejn aħna nirrikorru lejh.
kemm permezz ta' tal-personali, kemm permezz tal-liturġija tal-Knisja, għax dak li għamel Kristu għadu jagħmlu permezz tal-Knisja. Il-ħajja tas-sagramenti, il-ħajja tat-talb. Iktar ma nkunu moqodin miegħu, iktar ukoll nkunu moqodin fis-sens tal-komunità. Għax jekk huwa r-raj u aħna il-merla, jiġifieri hemm għaqda ta' mħabba. U din l-għaqda ta' mħabba aħna ngħixuha u insaħħuha bil-prattika tal-fidi tagħna fit-talb u fil-sagramenti. Ejjew nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Marija, Madonna ta' Pinu, Sultana tagħna, biex kemm jista' jkun verament narfu kemm fil-qib tagħna għax hi stess tatna lill-bina bħala il-mulej tagħna. Alla il-Missier għajjem il-mewt lill-Ibnu Ġesu, ir-raj il-kbir tagħna, il-merħla tiegħu. Nitolbu biex aħna ngħixu fih u nsiru ħaġa waħda taħt raj wieħed billi ngħidu mulej raj tajjeb ismana, mulej għall-mexxejja tal-Knisja, il-Papa, l-Tfiqiet, il-Missjonarji, dak li xandru l-kelma tagħna, li jieħdu sehem il-Ministeru tal-imħabba ta' Kristu, ir-raj tajjeb li xandar l-aħbar it-tajba nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li ifittxu f'kuxjenza safja u li fihom jaħdem l-Ispirtu tal-Qudusija biex jinaqdu miegħu bħala il-veru raj tagħhom nitolbu. Għal ħutna li qed jimxu wara ir-raj mikrija jew folos biex jerġgħu lura għand Kristu il-bieb li minnu jsibu il-ħajja bil-kotra nitolbu. Għalina biex inħallu li Kristu iħabbat il-bieb tal-qalbna u jidħol ħalli jistedinna ninaqdu miegħu fl-ikla Ewkaristika nitolbu. Nitolbu għal din il-koppja Joe u Teresa de Guara fil-anniversarju tat-tiex tagħhom. Ma nitolbux biss tal-jom illum, ma nixtieq nitolbu għal familji kollha, speċjalment meta l-bieraħ kienet il-jum tal-vokazzjonijiet u għaliex il-vokazzjonijiet huma forsi ftit għax il-valur tal-familja qed jonqos. U min jasal biex jgħix għal tant żmien bħal din il-koppja hija eżempju ta' fedeltà lejn ir-rida tagħna. Nitolbu biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, is-Sultana tal-familja, tipproteġi u tgħin il-familji ħalli jgħixu il-vokazzjoni tagħhom bħala miżewġin fi Knisja nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk il-morda li sikwit jitolbuna huma ħafna għalihom. Għal dawk li minn barra qegħdin isegwuna nirċievu messaġġi minn tagħhom biex nitolbu għalihom. Ninaqdu flimkien bħala uliet il-Madonna ta' Pinu biex minn dan is-santwarju titla' dik il-vuċi flimkien għall-għajnuna divina nitolbu. Permettu li bħas-soltu talba bit-Taljan. Fratelli, la liturgia di oggi ci guida per riconoscere che Cristo è il nostro pastore, colui che dà la sua vita per la nostra salvezza. E se noi ci crediamo nel suo amore, nulla mi mancherà, ci ha promesso la parola di Dio nel Salmo 22. Chiediamo al Signore quell'aiuto per essere sempre presente nella nostra vita, in modo particolare innanzi alle scelte che dovremo fare, sia quelle scelte piccole e quelle scelte difficili. Chiediamo
nitolbu. Mulej raj tajjeb fisket irres ukoll it-tal personali tagħna. Atina mulej li nlaqdu ħaġa waħda ma' ibnek Ġesu li narfuh bħala ir-raju l-mexxej tagħna li jitmana bil-ħobs tal-kelma u tal-Ewkaristija u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubit tajtna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xor il-bidem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubit tajtna dal-inbit li din nofrulek, frott tad-dilla u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana, watija li tgawdi lejna ta' dejjem, int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu nistqarru il-glorja tiegħek, iż-żaffer akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħarruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek qaddis. Ismawiet u l-artu mlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikraħ għal-kalċi reġa' ratt il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu il-kol minn dan, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbuk tilana għawlu dimek biex taħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nirdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerġda mad-dinja kollha. U għetta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar fħutna u qrabatna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla mis-seri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missirna li jinti fis-smawet jitqaddes iswek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jida flak. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la d-daħannet fid-diġri iż-dar iż-żan id-deni. Aħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxejn. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla ma tkunx ta' kondanna lija, iżda fit-tliba tiegħek fil-għalija u fil-ħam tal-ruħ. Danu Ġesu, danu l-ħarruf Alla li naħki d-nobet ta' dinja. Ħejnin aħna il-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem.
distijek. Alleluia, alleluia. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis, għawin, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tijek. Alleluia, alleluia. Infaħru l-mulej nirringrazzjaw ta' dan id-don ta' din l-Ewkaristija billi ngħidu dak li ċċelebrajna, jiġifieri ngħidu il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem b'din l-Ewkaristija, għateħ ukoll li jasal fil-qawmejn mill-wiet b'isem imsebba bin-nuqqas ta' taħsib bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar li naqdu flimkien biex ngħidu dawk it-tliet Avamarieti il-Madonna li hija stess talbet lill-Karmni Grima. U llum titlob ukoll lilna u ngħidihom biex aħna narfu dejjem li bina Ġesu huwa verament ir-raj tagħna u tagħtina d-don tal-fedeltà biex nisimgħu il-kelma tiegħu. Għalhekk sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immirkejnti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immirkejnti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immirkejnti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarset fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.